Il-President tat-Tunezija Beji Caid Essebsi beda żjara statali ta' jumejn f'Malta. Fi Pjazza San George il-Gwarda tal-Unur f'ċerimonja uffiċjali tat merħba lill-President tat-Tunezija. Wara l-President ta' Tunes flimkien mal-President ta' Malta Merluis Coleiro Prega imxew lejn il-Palazz tal-President għal taħdidiet uffiċjali bejn iż-żewġ pajjiżi. It-taħdidiet komplew isaħħu relazzjonijiet bejn Malta u Tunezija. Wara fl-2017 il-President ta' Malta kienet marret Tunes fl-okkażjoni tal-50 anniversarju mill-bidu tar-relazzjonijiet bilaterali bejn iż-żewġ pajjiżi. Fil-Palazz tal-Belt il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin ta' Tunes iffirmaw 5 ftehimiet ta' tisħiħ ta' relazzjonijiet bejn Malta u Tunezija. Fosthom ġew iffirmati ftehim dwar l-impjiegi temporanju tat-Tunezini f'Malta u tal-Maltin fit-Tunezija, ftehim għal kooperazzjoni fl-oqsma tal-kultura 3 snin li ġejjin, ftehim dwar il-kooperazzjoni fis-settur tal-anzjanità u ftehim ieħor dwar l-iżvilupp ta' tfal fi stadju bikri. Il-President ta' Malta Merluis Coleiro Prega qalet li dawn il-ftehimiet huma passi ieħor importanti għal relazzjonijiet bilaterali bejn iż-żewġ pajjiżi. Fil-waqt li b'fiduċja qalet li se jkun hemm aktar opportunitajiet għal kooperazzjoni fuq smoħra li jkunu ta' interess għaż-żewġ naħat. Il-President ta' Malta tkellmet ukoll dwar l-aħħar żviluppi fil-Libja li sejħitilha bħala sfida għall-Mediterran. We are for dialogue, we are for all the initiatives that the United Nations takes, and we are foursquare to stand by the Libyan people. It is not only a Tunisian issue or difficulty or challenge, but it is a Mediterranean difficulty and a Mediterranean challenge. Min-naħa tiegħu il-President tat-Tunezija qal li huwa onorat li jinsab Malta, sejjaħ din iż-żjara bħal opportunità oħra sabiex infakru r-rabtiet li hemm bejn it-Tunezija u Malta, filwaqt li rringrazzja lil Malta tal dejjem appoġġjat lit-Tunezija. L-impenji tal-President ta' Tunes issoktaw fil-Kamra tal-Kummerċ fejn indirizza Business Forum għan negozjanti Maltin u Tunezini. Fl-2017 il-President ta' Malta tellet magħha t-Tunezija delegazzjoni ta' negozjanti mill-Kamra tal-Kummerċ sabiex jaħdmu flimkien ma' negozji fit-Tunezija. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ, Frank Farrugia, qal in-negozjanti Maltini ħarsu lejn Tunes għal diversi opportunitajiet, fosthom it-turiżmu u esportazzjoni. Fil-fatt, hemm negozjanti li jfittxu t-Tunezija sabiex jipproduċu prodotti bħal ħwejjeġ u jesportaw jew lejn Malta jew lejn pajjiżi oħra. Inti għandek Maltin li huma interessati li jagħmlu negozju f'Tunes. Minħabba li hemmhekk għandek inti għandek source li m'għandniex aħna li huwa il-human resource. Palissa aħna timbagħtu minn din is-sitwazzjoni u Tunezija inti għandhom il-risorsi meħtieġa għalina. Wara nofsinhar fil-Palazz ta' San Anton, il-President ta' Tunes iltaqa' mal-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-Prim Ministru ringrazzja lill-President Tunezin fil-waqt li qal li ż-żewġ pajjiżi huma viċin mhux biss ġeografikament imma anki fl-attitudni. Matul il-laqgħa l-Prim Ministru tkellem ukoll dwar it-tkabbir ekonomiku li esperjenza pajjiżna fl-aħħar snin u qal li Malta hija miftuħa għan-negozju. Il-President ta' Tunes iltaqa' wkoll mal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija kif ukoll mal-Speaker tal-Kamra Angelo Farrugia. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.